Il-ħsarat fil-Power Station tal-BWSC huma ikbar mill ħasbet l-Ena Malta. Kien il-Ministru Tonio Fenech stess li konferma d-difetti fl-impjant li għadu kemm inbena. Ħareġ din il-difett, dak li der difett li oriġinarjament seta der kien biss difett ta' valv, però li mbagħad immaterjalizza li kienet ħsara interna ħafna ikbar minħabba konsegwenza ta' avveniment li kienet jiġri fuq filter kif ġie spjegat. Dawn il-ħsarat se jwaslu biex il-Power Station tal-BWSC ma tibdix titħaddem qabel 6 xhur oħra, jiġifieri kważi sena wara d-data li kellha tibda topera. Id-dewmien se jwassal biex l-Ena Malta terġa' tibda tħaddem partijiet mill-Power Station ikkundannata tal-Marsa li kienu twaqfu jaħdmu minħabba l-implikazzjonijiet ambjentali u finanzjarji. Dan il-pass il-Gvern mhux se jilħaq il-miri ambjentali imposti mill-Unjoni Ewropea. Irridu nifhmu li hemm penalitajiet li emerġu wkoll mill-fatt li aħna sa nkunu qegħdin allura nonfqu iktar għall-elettriku milli f'dawn ix-xhur konna qed nistmaw għaliex sa jkollna nibqgħu għaddejjin fuq l-impjant antik tal-Marsa flok neqilbu għall-impjant il-ġdid, barra li hemm ukoll konsekwenzi ta' emissjonijiet illi allura pajjiżna mhux se jilħaq għal din is-sena il-livell ta' emissjonijiet illi suppost laħaq u allura jista' jkun hemm anke penalitajiet mill-MEPA f'dan is-sens. Il-Ministru Tonio Fenech qal l-Gvern se jkun qed jisħaq li l-BWSC tħallas penalità €1,600,000 fil-ġimgħa għad-dewmien. Qal li se jkun qed jitlob ukoll li l-BWSC tħallas l-ispejjeż żejda li jinkludu fuel bi prezzoli u fuq kollox multi ambjentali. Madankollu dawn il-flus se jinġabru biss wara passi legali kontra l-BWSC. Dan affarijiet li jiġru f'kuntratti kbar ta' dan it-tip, jiġifieri this is not the first time. L-ebda kontrattur ma ipoġġi bil-qiegħda u jaċċetta kull claim irid titpoġġa qudiemu, jiġifieri that is state of fact. Da kulħadd se jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu għalhekk aħna qed nieħdu l-pariri legali kollha tagħna biex ikollna a strong legal case. Il-ħsarat fil-Power Station tal-BWSC baqgħu mistura sakemm id-deputat Laburista Joe Mizzi fil-15 ta' dan ix-xahar tkellem fil-Parlament. Tonio Fenech ammetta li hu kien ilu jaf bil-ħsarat sa mill-5 ta' Ottubru, iżda ħass li ma kienx fl-interess nazzjonali li jinforma l-pubbliku. Effettivament jiena iċ-chairman kien qalli dwar il-lider li għandna xi ħsara sajra fil-stop valve. Għalli għadda test kollox, il-30-day test, kont informat, id-data naħseb kienet il-50 u il-16 naħseb mal-ewwel iċ-chairman kien Afżani li għadda ir-reliability test. Effettivament hemm stop valve illi fil-fatt il-ħsara tiegħu emerġiet fil-5 ta' Ottubru, ma niftakarx id-data preċiża meta saret il-komunikazzjoni, illi però tiġi eżaminata. Fl-istess waqt ammetta li din il-konferenza tal-aħbarijiet u d-deċiżjoni mħabbra kienet kollha reazzjoni għall-intervent li għamel id-deputat Laburista Joe Mizzi. Ovvjament irreaġixxejna għal dak li ntqal mill-Onorevoli Joe Mizzi fil-Parlament li kien hemm partijiet li kienu korretti jekk kienu, kien hemm partijiet oħra li ma kienux daqsant korretti. Jirriżulta li l-kumpanija Daniża BWSC diġà tħallset €156 miljun mill-€165 miljun għal Power Station li mhux se tkun qed taħdem sa 6 xhur oħra.